Netflix, Love Island u Game of Thrones qed jispiraw ismijiet ġodda li daħlu fil-klassifika tal-aktar ismijiet popolari fid-dinja fl-2019. F'din il-klassifika daħlu wkoll numru ta' ismijiet li kienu popolari lura fis-snin 80, però jispikkaw ukoll ismijiet li kienu ispirati mis-sitwazzjoni politika attwali fir-Renju Unit. Is-sit elettroniku Baby Center analizza r-reġistru tal-ismijiet fl-aħħar 6 xhur li minnu ħarġu l-ismijiet l-aktar popolari tas-sena 2019 sissa. Olivia u Sofia żammew l-quċċata bħala l-ismijiet tal-bniet hekk kif baqgħu fl-ewwel żewġ postijiet, l-istess kif għamlu tul l-2018. Fit-tielet post daħal l-isem ta' Lily li qabeż l-isem Amelia. Isem mhux tas-soltu Freya tela 15 il-post biex daħal mal-aqwa 10 għall-ewwel darba u anke l-isem Isla sab postu mal-ewwel 10. Muhammad baqa jiddomina l-klassifika tas-subien segwit minn Noah u George li qabsu l-isem ta' Oliver. Bla dubju li l-ismijiet fil-familja rjari kienu ta' punt importanti biex l-isem George daħal mal-aqwa 3. Mal-ewwel 10 daħal l-isem Freddy. Il-popolarità tiegħu riċentament ġejja mill-film Bohemian Rhapsody li kien fost l-aqwa films fiċ-ċinema fl-2018. Fil-klassifika jidħlu wkoll ismijiet li kienu popolari fis-snin 80 bħal David, John, Jason, Emma u Hannah. Ġenituri minnhom marru għal għażla pjuttost stramba din is-sena meta semmew li tarbija tagħhom Blair Margaret, ispirat żgur mill-politika fl-Ingilterra. L-impatt fuq l-ismijiet qed jiġi wkoll minn programmi popolari fuq it-televiżjoni mondjali bl-atturi Maisie Williams, Arya u Emilia Clarke Daenerys minn Game of Thrones jidher li kienu ta' idea tajba għal ħafna ġenituri. Reality show Love Island ukoll kellu impatt fuq l-ismijiet li daħlu f'din il-klassifika.